Il-viċi kap nazjonalista Robert Arrigo kompla mal-kap nazjonalista Adrian D'Elia jiddefendi l-aġir tal-kelliem tal-oppozizjoni għal-ġustizzja Jason Azzopardi li fetaħ kwerela kontra l-Prim-Ministru, il-Brigadier u s-Soldati fejn akkużom biqtil volontarju ta' immigranti. Waqt konferenza tal-aħbarijiet staqsejnieh dwar l-aġir ta' Azzopardi fejn dan tal-aħħar kien għalinna ċaru tont li ma jagħmel apologija qatt u xejn. Insemmilkom għandi mistoqsija għalik, Sur Arrigo. Ftit tal-jemilu fuq is-siġġo tiegħek Jason Azzopardi qalinna li ma jagħmel apologija qatt u xejn għall-kwerela li fetaħ kontra l-armata u l-immigranti. Inti tagħmel bħalu ma jiddispjaċikx li l-kelliem tal-Oppożizzjoni inti bħala viċi kap u qed taqdan l-aġir. Fuq l-armata tistaqsini? Ekku. Għax ma fimtekx iżgħar. Ekku. Ekku, fuq il-kwerela li fetaħ fil-konfront tal-armata fejn akkużhom biqtil volontarju. Għal din id-domanda Arrigo qalilna li l-kelliem tal-Oppożizzjoni għandu dritt bħala avukat. Naħseb li Dr. Azzopardi ġa spjega ruħu u spjega ruħu anke magħna ġi spjega ruħu anke magħna fej u aġixxa bħala l-avukat. U għandu dritt tal-avukat. Arrigo mhux biss ħareġ u għal dak li għamel Jason Azzopardi żdambat fost suġġerimenti li taħu Beppe Fenakadami u Karola Colina li provaw jaqelawh mill-morsa li daħal fiha Ben ġila u qal li d-deputat nazzjonalista tar-raba distrett irrunzja ruħu mill-kwerela li fetaħ. Jekk il-kelma tal-avukat hija sew għal għall-inkarigu li kellu. M'inhiex avukat, allura nistgħu saqsi l-għajnuna taż-żewġ avukat li għandi hawnhekk. Jason Azzopardi prova jaħrab mill-akkużi li għamel wara li qal irrunzja ruħu mill-każ. Intant Robert Arrigo qal il-konferenza tal-aħbarijiet hekk fid-dawl l-istħarriġ tal-awtorità ta' Xandir kien wera lill-udjenza ta' One News hija it-triplu ta' Net News. Ringrazzjakom. Komplu segu n-net jekk nista' ngħidha. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.